Fl-ewwel jum tal-kampanja l-elezzjoni ġenerali bikrija spika innuqqas ta' qbil li hemm fit-tmexxija tal-Partit Laburista mill-Presidenza sal-Eżekuttiv. Dan wara li fl-aħħar sigħat sar magħruf li d-Deputat Laburista Rodrik Galdes, ex-Sindku, Segretarju Parlamentari u Ministru ma tħallix mill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista jikkontesta l-elezzjoni minkejja li fix-xhur li għaddew Galdes kien wieħed mill-favoriti ta' Roberta Bela tant illi baqa' jiddefendih sal-aħħar. Minkejja kollox jidher illi il-mexxej Laburista kellu jbaxxi rasu għar-rieda tal-Eżekuttiv li huwa evidenti li mhux jaqbel mal-opinjoni tal-mexxej tal-Labor. Inti ddefendejtu lill-Onorevoli Galdes kemm il-darba imma jidher li l-Eżekuttiv qed jaħsibha mod ieħor. Għax ovvjament ma wieġibx lill-kollega, inti taqbel mad-deċiżjoni tal-Eżekuttiv iva jew le, it-tieni nett. Għandek l-Eżekuttiv kontrik, jiġifieri. Rodrik Galdes, nixtieq nirringrazzjah tal-kontribut li ta' li għandek l-Eżekuttiv tal-Partit Laburista li ma jemminx f'membru tal-Grupp Parlamentari Laburista hija kbira, Dr. Bela. Kontribut xjati fir-rwol differenti u xogħol li huwa illi nimmassimizza dak il-kontribut li jien u l-bqija ta' sħabi nemmnu illi għatfadallu. Ma l-Eżekuttiv tal-Partit Laburista ma jemminx ġifieri f'membru tal-Grupp Parlamentari Laburista. Minti xed weġibni taqbel mad-deċiżjoni tal-Eżekuttiv fajoli. L-Eżekuttiv tal-Partit Laburista tkellem jien parti mill-Eżekuttiv tal-Partit Laburista, hemm dik id-deċiżjoni, hemm tim ta' kandidati kompetentissimi u nħarsu l-qudiem biex f'din il-kampanja nitħattu dwar dak. Ma Rodrik Galdes ma kienx kompetenti ġifieri. Pożittiv lill-poplu tagħna. Waqt konferenza tal-aħbarijiet f'Taqali, il-ġurnalisti staqsew lil Bela dwar ir-raġuni għalfejn sejjaħ elezzjoni sena qabel minkejja li l-mexxej Laburista nnifsu beda jiġħad li ġej elezzjoni u miegħu id-deputat mexxej Laburista Alex Aġus Saliba illi sostna illi ma kienx hemm urġenza. Roberta Bela min-naħa tiegħu sostna li sejjaħa minħabba turbulenzi ġeopolitiċi, raġuni illi sa jumejn ilu biss il-President tal-Labor Alex Xiberras sostna illi din l-iskuża hija immatura u mhux responsabbli. Għandna ċirkostanzi ġeopolitiċi internazzjonali straordinarji. Ngħidulhom li huma bla preċedent partikolarment fis-settur tal-enerġija. Ħammorru għall-elezzjoni m'hemm ħadd imexxi minkejja li l-affarijiet id-daqqiet ġejjin minn barra. Dik hija maturità, dik hija responsabbiltà politika. Mhux ovvja li le. Taqbel mal-opinjoni tal-President tal-Partit Laburista Prim Ministru. Taqbel u x'jixraq lill-pajjiż f'dawn iċ-ċirkostanzi ġeopolitiċi internazzjonali straordinarji illi m'għandhom preċedent sabiex inkunu nistgħu nibqgħu nieħdu deċiżjonijiet. Il-President tal-Partit Laburista qal li dik ir-raġuni hija matura. U stabilità lil pajjiżna. Finalment, fl-aħħar jiem ħareġ ċar li brabta mal-proġett tat-trasport tal-massa Malta in Motion imbuttat mill-Ministru Chris Bonnet, il-Ministru Clyde Caruana għadu mhux konvint. U fil-waqt li Roberta Bela qal li l-Labor iwiegħed dak li huwa fattibbli biss, fl-istess nifs insista li kieku kien iwieġeb l-istess bħal Caruana fi kliem sempliċi fix-xettiċiżmu. Nistgħu naslu għall-implementazzjoni ta' dak il-proġett b'responsabbiltà u b'maturità u b'serjetà. Però l-Ministru tal-Finanzi għadu mhux konvint. Aħna wedu dak li huwa fattibbli. Biex nimxu sam l-ewwel nkun konvint minn numri. Ir-risposta illi ta' hija deċiżjoni li noħduha kolleġjalment fuq livell ta' kabinett. Jekk jien inkun ma naqbilx se ngħid li ma naqbilx. Ma nistax. Għandek se importanti. Ma nistax jien niffirma għal xi ħaġa jew għal xi ħaġa li naħseb li se tkun ta' dannu, jekk ma mbagħad ħsieb ġenerali jkun li jiżma' xorta rridu mmorru għaliha bħal f'kollox le fil-ħajja jmut papa jilħaq ieħor. Kontradizzjonijiet disgwit ċar bejn it-tmexxija tal-Partit Laburista bil-kredibilità tal-mexxej tal-Labor titnaqqarlu saħansitra minn ġewwa.